Malta għandha bżonn linja nazzjonali tal-ajru, kliem l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u r-Ristoranti l-MHRA wara l-aħħar żviluppi fl-Malta fejn 400 ħaddiem tilfu posthom. Fis-stqarrija l-MHRA saħqet li ilha għal dawn l-aħħar snin issegwi mill-qrib il-proċess ta' ristrutturar xi kultant konfuż u kontradittorju u minn dejjem kienet voċifera dwar din il-kwistjoni. L-MHRA qalet li ser tkompli taħdem biex mhux biss l-Malta tibqa' topera iżda li tkun sostenibbli u effettivament tilħaq l-objettivi tas-settur turistiku. L-MHRA stqarret li mill-1974 l-Malta kellha rwol vitali fl-appoġġ tal-iżvilupp ekonomiku, soċjali u kulturali billi tiżgura konnettività stabbli bejn Malta, l-Ewropa u pajjiżi li lil minnha. L-Malta tikkontribwixxi għal 30% tat traffiku lejn pajjiżna u tiżgura li s-settur tat-turiżmu jibqa' jiffunzjona matul is-sena kollha, speċjalment fix-xitwa fejn l-Malta toffri s-servizzi tagħha tal-ajru għal madwar 50% tal-passiġġieri. L-MHRA qed tibgħat ukoll messaġġ lill-Gvern sabiex jikkunsidra modi kif jiffaċilita l-proċess għall-impjegati tal-Malta li jibdew jaħdmu mas-settur privat fid-dawl tat-talbiet eżistenti. Bil-President tal-Assoċjazzjoni Tony Zara jisħaq li huwa importanti li nitgħallmu l-lezzjonijiet kif ukoll ma jerġgħux isiru l-istess żbalji.